Fl-istess nifs li jagħmel aċċenna l-kariga prestiġjuża tal-logu tenent, Azzopardi jagħżel li jkompli juża livell baxx ta' lingwaċċ meta jirreferi għall-erba logu tenenti bħala erba laqgħa tal-gvern. Tarġa oħra, din hija t-tieni l-ogħla tarġa fl-Armata. Tkellimna dwar il-promotion illi ingħataw erba laqgħa tal-gvern, erba maġġuri, militanti, laburisti illi ingħataw promotion għal-Lieutenant Colonel. F'reazzjoni immedjata l-Ministru għall-Intern u s-Sigurta Nazzjonali Manuel Mallia tenna li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jaqa' aktar baxx minn hekk u li aġir bħal dan juri biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista ma jafx x'inhi politika diċenti u matura. Tradizzjonalment il-Partit Nazzjonalista qatt ma kien hekk. Il-Partit Nazzjonalista inbidel. Jiena persuna li nabbraċċa sistema ta' politika fejn dan il-lingwaġġ ma jintużax. U jiena naf li l-Partit Nazzjonalista tradizzjonalment qatt ma kien jaqa' f'din it-trappola imma qiegħed nara li hawnhekk jidher illi għandna Partit Nazzjonalista mibdul illi anki qiegħed jaqa' f'diċitura daqshekk fl-opinjoni tiegħi baxxa. Ma li nara li l-Partit Nazzjonalista jinżel f'dan il-livell ta' lingwaġġ jiena ma naħsibx illi jawgura tajjeb. L-istess Ministru qal li l-Partit Nazzjonalista gideb meta qal li l-Brigadier kien imġiel jirreżenja. Iżda qal kontrarju dan irtira wara 26 sena ta' servizz u ser iservi f'post ieħor b'kariga għolja mal-Gvern. Fitra tiegħu il-Brigadier qal "It has been a privilege and an honor to serve in the AFM. I'd like to take this opportunity to thank you for your personal support in these months." Il-Brigadier ma kellu l-ebda u nirrepeti u nenfasizza l-ebda pressjoni sabiex jirriżenja. Jiena dolodu il-Brigadier ġie għandi f'dan il-Ministeru, domna nitkellmu għal diversi ħin, tani l-ittra tiegħu ta' li jixtieq u għandu l-intenzjoni jirtira bis-servizz u kellna diskussjoni frank u kważi anke qalli li fl-opinjoni tiegħu meta Brigadier ikun għamel 5 snin u jaħseb illi anka dan huwa żmien twil biżżejjed biex iħalli għal ta' wara. Il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Oppożizzjoni kienet indirizzata wkoll minn Beppe Fenech Adami li qal li l-Partit Laburista fil-Gvern qed jagħmel takeover tal-Armata. Iżda meta mistoqsijej takeover minant min, Fenech Adami ma weġibx. Il-Partit Laburista fil-Gvern kienet taking over l-Armata. Takeover minant min kienet tal-Partit Nazzjonalista qabel di? Qabel kien hemm is-serjetà, kien hemm il-kompetenza. Issa bil-kontra, issa min m'għandux dak l-għarfien u m'għandux dik l-esperjenza ingħata promotion. Rigward dawn l-allegazzjonijiet dwar il-promozzjonijiet mhux f'posthom, il-Ministru Manuel Mallia qal li dawn skarru skont il-liġi u b'differenza ta' dak li kien isir qabel fejn il-Prim Ministru kien jagħżel dawk li għandhom jieħdu l-karigi fl-Armata.